Kull xahar il-Ministeru għall-Ġustizzja qiegħed iniedi servizzi elettroniċi ġodda fil-qorti. Mill-ewwel ta' Ottubru, avukati u prokuraturi legali se jkollhom il-faċilità li jippreżentaw rikors quddiem it-Tribunal għar-Reviżjoni Amministrattiva b'mod elettroniku u l-ħlasijiet dovuti jsiru online ukoll. Dan is-servizz tnieda l-erba' filgħodu mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Quddiem it-Tribunal għar-Reviżjoni Amministrattiva ikun hemm mal-275 każ fis-sena. Dan it-tribunal jilqa' fih l-ilmenti u t-talbiet taċ-ċittadini u kumpaniji meta dawn ma jkunux qablu ma' xi deċiżjoni amministrattiva meħuda minn xi entità tal-Gvern. Fost dawn hemm permessi, warrants, konċessjonijiet jew atti amministrattivi oħra bħal ngħidu aħna kontijiet tat-taxxa jew tal-VAT. Il-Ministru Bonnici qal li għall-Gvern dan it-Tribunal huwa wieħed importanti ħafna minħabba li jolqot id-deċiżjonijiet li jieħdu l-entitajiet tal-Gvern fuq iċ-ċittadini. Għalhekk saru sforzi biex il-kawżi qudiemu ma jdumux, tant li jista' jinqatgħu iktar kawżi milli jidħlu. Il-Ministru għall-Ġustizzja fakkar kif diġà ngħatat il-possibilità li kawża quddiem it-Tribunal għal talbiet żgħar u fl-appelli minn deċiżjoni tal-istess Tribunal tista' tinfetaħ u titħallas online. Irrimarka wkoll li issa l-servizzi qegħdin hemm huwa importanti li jintużaw. Issa da parti tal-practitioners nappella biex il-practitioners jużaw dawn is-servizzi. Għax dawn huma servizzi li ħajfrankaw il-ħin, jiffrankaw il-ġiri u ħajamlu l-qasam tal-ġustizzja iktar spedit u s-sentenzi nataw effettivament fl-aħħar tal-ġurnata iktar malajr.